Dakinhar tat-tieġ, ġurnata indimentikabli minquxa fl-istorja ta' kull koppja li tieħu dan il-pass il quddiem fejn iħallu żmien l-erusija warahom sabiex jibdew kapitlu ġdid f'ħajjithom. Iżda biex din il-ġurnata tant speċjali tissarraf f'realtà, ikun hemm ħafna ħidma għaddejja minn wara l-kwinti. Ħidma li Claudia Diacono wisq mhux ftit familjari magħha. Wara li tagħlaq il-bibien tal-uffiċċju tagħha tax-xogħol governmentali li taħdem binar, il-ħidma ta' Claudia tissokta biex toħloq il-maġija li jġibu magħhom it-tiġien. Ix-xogħol tiegħi full-time huwa mentita pubblika fejn qed nistudja l-avukata, u x-xogħol tiegħi part-time jiena events planner, wedding organizer. Bħala skola għamilt is-sekondarja hawnhekk kif ukoll mbagħad komplejt higher MCAST u mort ukoll ITS u wara komplejt b'università. Uffiċjalment għedni 8 snin, iżda x-xogħol beda jisu mill-2010 fejn bdejt bħala waiter ġo lukanda ewlenija f'Malta, xogħli fil-bidu kien ġas naħsel it-tazzi. Però jiena bħala persuna naqra persistenti, so rrid nikber ovvjament għax joġobni is-settur tal-events u s-settur ta' organizzazzjoni. Ovvjament wara ftit xhur ħarġuni station waiter u mbagħad laħquni supervisor u bdejt nagħmel iktar xogħol fis-settur tal-lukandi. L-ippjanar tat-tiġijiet kien dejjem xi ħaġa l-qalbi, fis-sens li inti tiltaqa' ma' koppja u fidejk ħajafdawlek ġurnata memorabbli u inti trid tgħinhom jisu għandek dak il-baby li għalihom verament importanti għax ovvjament qed jinvestu il-ħin kif ukoll ammont kbir ta' flus u trid tkun inti isek fuq it-tmur li qed tmexxihom u taqdilhom kollox biex ovvjament toħroġ dik il-ġurnata li ma jinsew qatt. Kull tiġ huwa differenti, skont kemm hu kbir, kemm hu żgħir, kux ċerimonja biċ-ċivil, ċerimonja nkella fil-Knisja, so jiddependi anke l-koppja x-xewqat tagħhom. Għandek dawk il-tiġijiet li ngħidulhom straight forward li inti tibdew tgħid dan bħala tiġ naħdem u mhux ħajnqala li xejn, ovvjament inti dejjem tittaħseb plan A, plan B, plan C, ovvjament it-temp huwa wieħed mill-ewwel fatturi. Iżda ovvjament once li tkun preparata għal kollox, tkun lesta għal dak li sfortunatament jista' jinqala matul ix-xogħol. Qabel kull event huwa ngħidulhom unlimited number of meetings mal-klijenti jew nkella mal-koppji skont xi jkun tkun tal-event, ovvjament pjanar ta' loġistika u dak kollu li jkun se jinvolvi l-event. Jekk hux event fuq skala nazzjonali jew nkella event like a public or a private event. Meta bdejt l-ITS, letteralment applikajt jumejn biss qabel malqu l-applications. Kont għandi kemm l-estate il-kors ta' accountant, rajt fuq Facebook li kienu għadhom l-applications open għax kien hemm diploma in events miftuħa. Ovvjament ma kienx available part-time, kien biss available full-time. Dejjem kien ix-xoqqa tiegħi li mmur barra minn Malta, ovvjament biex naħdem hemmhekk u ovvjament letteralment fl-24 siegħa mort tajtuli għall-interview ġejt aċċettata u bdejt it-3 snin kors. Bittir li nitla l-internship ta' barra. Mort barra, l-internship kellu jkun ta' 6 months, wara xarejn biss offrew li full-time, letteralment b'ajtem għal sentejn. Jiena mort l-Iskozja, Edinburgh, hija esperjenza ma ninsaqat u post li żgur nerġa' nirritorna anke biex naħdem. Kien jisu kif ħanqbad ngħid il-boom tiegħi li minn hemmhekk tallimt ħafna. Ovvjament ix-xogħol li għamilta u Malta jenni ħafna x'anke inti li tkun kapaċi taħdem flessibilità, sajt naħdem f'kull dipartiment, l-ebda xogħol nista' ngħid ma jaqtali qalbi f'dak is-settur, so hemmhekk ifraw xi ħadd li jista' jaħdem f'dak kollu. Tesserament ħatfun u fatt biss għalija kienet xi ħaġa kbira li wara xarejn biss offrew li full time, wara t-tielet xahar offrew li opportunità li kienet ġejja Royal Highness ta' Abu Dhabi, ġifieri familja rjali minn Abu Dhabi, u offrew li nkun il-female personal butler tagħhom. Ovvjament l-ewwel ħaġa li għamilt ċempiet l-internship officer tiegħi għax like ġennint, ovvjament kienet like either I make it or I fail. Ovvjament sibt ħafna kuraġġ min-naħa tagħha għamilta u ħriġ bis-suċċess u mbagħad fl-aħħar niftakar meta ritornajt Malta anke kont ħadd il-Best Student Female tal-award tal-Malta Tourism Authority. Claudia tgħidilna kif fl-ippjanar tat-tiġien u avvenimenti oħra tiltaqa' ma' ftit minn kollox, xogħol li jġib miegħu responsabbiltajiet kbar u jitlob minnha dedikazzjoni li ma bħala.
Komplit billi spjegat lilna ftit fiex jikkonsisti dan ix-xogħol u xi sfidi marbutin miegħu. Sfidi hemm ħafna, partikolarment hemm tnejn għalija f'Malta l-aktar it-temp li nippjana motu jkun mod ieħor, speċjalment inti ċertu xhur tas-sajf tajt ħajkun b'nazzi, u mbagħad ovvjament bħal dis-sena eżempju Ġunju nista' ngħid li bikkini, ovvjament nagħmel setups barra u mbagħad tagħmel x-xita. U l-sfida l-oħra hija loġistika li sfortunatament ġieli unplanned ikollok toroq magħluqin u jkollok iddawwarlek kollox diversions ma tkunx avżata minn qabel u ovvjament ikollok event tagħmel ovvjament ħafna pjanar minn qabel kif ħajgħaddu, speċjalment jekk ikollok delegazzjoni, hemm permessi, pulizija involved, ġifieri iktar ma jkun kbir l-event iktar tidħol loġistika u ma naħseb it-temp u it-traffic management huwa l-iktar tnejn li nsib fis-settur tiegħi. Kull tiċ huwa uniku insejja għaliex ovvjament il-koppji jkunu kollha differenti. Mimma tiċ partikolari li kont għamilt ġewwa l-Iskozja b'żewġ ħafna drabi l-Iskozja huma differenti ħafna minn Malta. Ovvjament ikollhom ħafna nies mistidni minn pajjiżi differenti li ovvjament daw ikollhom jivvjaġġaw biex jiġu. Ġifier mhux bħalna li ġas kemm insuqu għall-ġovenju tat-tiċ normali. Mu niftakar kien tiċ fejn kelli l-arusa kienet Indjana u l-persuna kien Skoċċiż, allura totalment żewġ nazzjonalitajiet differenti fejn dak it-tiċ normalment idum fuq 3 ijiem. So ovvjament kulturi u anke l-bies huwa differenti u tittara kif ħadd amalgama kollox. Hemmhekk tibda bħala pjanar tibda bil-food tastings tagħhom li ovvjament tidħol ħafna iktar riċerka għax ovvjament għandek żewġ nazzjonalitajiet differenti u trid toġob ħafna lill-guests tagħhom li jkollok. U naħseb waħda li nibqa' niftakar ovvjament ġewwa l-Iskozja famuż ħafna bħala main meal kien il-venison. Sewwa, ovvjament peress li konna nafu l-Indjani kienu ħafna minnhom pork free. Waħda daw kollha kif bdew jaraw l-venison ħireġ għall-guests kollha li kienu Skoċċiżi, ovvjament daw ħajru jridu jduquh. Ovvjament kont naħdem ġo 5-star hotel li ovvjament kienet pre-booked minn kollox minn qabel u f'daqqa waħda fil-li kelli 50 eżempju venison, 50 beef, f'daqqa waħda riedu 80 li hija impossibbli f'ħakkatajn li joħorġu dak l-ammont għax anki l-kċina, x-chefs ma jkunux preparati fuq dik il-dana. Ovvjament hemmhekk kelli ngħajjat l-arusa rridithom bil-fors, ma l-possibilità trid tgħidilha le, hemmhekk kelli l-ewwel ħaġa li ngħid le. Għalkemm il-ħidma hija bla qiegħda u ġġib magħha ta' sfidi, huwa xogħol li lil Klawdja jagħtiha mhux biss kuntentizza iżda wkoll sodisfazzjon kbir. Dawn l-avvenimenti minn dejjem kienu xi ħaġa l-qalba minn mindu kienet tifla. U kemm ilha tinvolvi ruħha fl-organizzar tagħhom, l-għaxqa tagħha dejjem kienet u għada li toħloq il-ġurnata memorabbli għall koppji kollha li taqdi. Hija linja sabiħa u interessanti ħafna, però nitkellem li jrid ikollok naqra il-guts ukoll li tagħmilha, ġifieri hemm differenzi savejna biex bdejt tal-events tlift jirrifjutaj ġob li kont bil-qiegħda u paga kienet ħafna aħjar. Pero jiena ma stajtx nistikja dak iż-żmien tal-età tiegħi bil-qiegħda ġast qed ngħid qed naqla dik il-paga għalkemm kont studjajt għax kien joġobni x-xogħol ta' accounts, ma stajtx nistikja noqgħod bil-qiegħda ġast naħdem accounts biss. So letteralment trid xi ħaġa nbiddel. They go for it, jekk tiġihom opportunità għal barra ma jaqtawx qalbhom, jinsew mhux ngħidlek jinsew li għandhom familja, jinsew li għandhom boyfriend raġel jew mara. Hija opportunità darba li tista' tbiddillek ħajtek. L-esperjenza ta' barra hija indimentikabbli. Ir-raġuni tibqa' parti mhux għax rewards jew li rbaħtu hekk għax dawk huma xi ħaġa li kienu l-frott tal-ħidma li jiena għamilt. Iżda l-fatt li meta ngħidu dduq barra hija differenti għax tara perspettiva ta' pajjiż ieħor kif jitrattaw il-ħaddiem u anke l-kultura. Li ovvjament tkun trid tadatta meta ġejt lura sakemm ġejt lura mal-ewwel u bdejt naħdem fuq event dak iż-żmien kienet il-presidenza tal-EU, ġifieri kien event enormi wkoll għal Malta li kienet se tiġi hosted hawnhekk fl-2017. Li letteralment ittik ħafna knowledge għax inti once li tmiss mal-kelma turiżmu u ħadd tidħol fis-settur catering, kċina, ġifieri ITS, aħna kellna exposure, catering, menu, kell exposure ta' kollox. Jiġifieri fil-kors tiegħi, so tgħinek ħafna. Jiena nista' ngħid li l-esperjenza ta' barra ma jiddispjaċini xejn li għamilta. Ma kienx faċli għax ovvjament titlaq għal 6 xhur u fil-finalment jiena bqajt hemmhekk, titlaq il-familja titlaq kollox, imma hija xi ħaġa li
nerġa' nagħmilha bla dubju ta' xejn. U waqt li Claudia ssib ftit ħin mistħoq biex tistrieħ, aħna nistednukom tinaqdu magħna għal episodju tal-ġimgħa d-dieħla fejn se nsiru nafu aktar dwar il-mistiedna li jmiss. Narawkom! Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.